Sal-aħħar ta' din is-sena l-gvern se jkun ressaq fil-Parlament proposti leġislattivi dwar il-koabitazzjoni bilan li jkunu regolarizzati il-koppji li jridu jpoġġu. Dan huwa konfermat minn tweġiba parlamentari tal-Ministru Carm Mifsud Bonnici. Ikun il-riżultat tar-referendum naħseb li dejjem huwa tajjeb li jkun hemm liġi li tirregola l-koabitazzjoni. Id-Deputat tal-Gvern u ex-Ministru Jesmond Mugliett fil-Parlament kien qal li l-liġi tal-koabitazzjoni waħedha tkun l-akbar messaġġ kontra żwieġ. Is-soluzzjoni tal-koabitazzjoni f'vakum mhijiex soluzzjoni u jien m'iniex lest li nivvota favur liġi tal-koabitazzjoni jekk imbagħad koppji ma jkollhomx alternattiva wara li jisseparaw biex jirregolarizzaw ruħhom bi-żwieġ ċivili. Skont il-Ministru Carm Mifsud Bonnici il-Gvern huwa marbut li jressaq din il-proposta mhux biss bil-programm elettorali tiegħu iżda wkoll bid-diskors li kien għamel l-eks-President Kadami. Sa dan it-tant mill-Parlament irriżulta li l-att ta' trabi reġistrati b'missier mhux magħruf matul l-2010 jammonta l-264. B'hekk l-att ta' trabi reġistrati b'missier mhux magħruf mill-2001 tela għal 3255. Matul l-2010 kienu reġistrati 2527 żwieġ, 1740 saru bil-Knisja, 777 biċ-ċivil u 10 saru b'reliġjonijiet oħra.